Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar il-politika tal-immigrazzjoni fil-Mediterran, il-Prim Ministru Robert Abela għalli dwar dan il-Gvern Malti baqa' konsistenti għalli l-Gvern ilu xhur twal jgħid li soluzzjoni għal din il-problema li jrid ikun hemm azzjoni koordinata biex titwaqqaf l-attività illegali ta' traffikar tal-bnedmin u jiġu salvati eluf ta' ħajjiet. Dr. Abela qal li dan il-messaġġ qed jinftiem minn pajjiżi oħra, osserva li b'mod ġenerali pajjiżi oħra qed jirrikorru għall-istess strateġija bħal ta' pajjiżna mhux biss dwar il-migrazzjoni imma wkoll brabta mal-pandemija quddiem il-gwerra fl-Ukrajna u quddiem il-kriżi tal-enerġija. Ngħid mod ġenerali wkoll kemm numru ta' pajjiżi qegħdin jieħdu l-istess strateġiji li ħa pajjiżna f'diversi setturi. Nibda mill-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Insemmi mbagħad l-approach illi ħadna aħna fil-bidu tal-pandemija ġiel fuq livell ġenerali fejn konna kontra total lockdown. Insemmi l-kwistjoni fejn warrabna l-politika ta' austerità u morna bil-politika ta' inċentiv. Insemmi l-politika li adottajna meta bdiet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja li ninċentivaw u ma nħallux il-prezzijiet jolew fil-qasam tal-enerġija u tal-fuels, bet naraw kemm ħafna pajjiżi issa qed isegwu dak li jagħmel pajjiżna. Intant fuq suġġett ieħor il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li għaddejjin diskussjonijiet sabiex jiżdiedu il-pieni għal dawk li jinqabdu jużaw il-mobile waqt li jkunu qed isuqu u għal dawk li jkunu qed isuqu waqt li jkunu xurbana jew taħt l-influwenza ta' sustanzi. Dr. Abela qal li dawn id-diskussjonijiet għaddejjin bħala parti mill-lebendi għall-istrateġija għas-sigurtà fit-toroq billan li jkun hawn aktar infurzar fit-toroq u jonqsu l-inċidenti. Par punt li nemmen ħafna dwar huwa l-aġir ta' kull wieħed u waħda minna li huwa sewwieq. Ma nħux pjaċir xejn nara ħafna u ħafna sewwieqa illi qegħdin isuqu bl-użu ta' mobile phone, jekk huwiex texting, jekk huwiex telefonata u qed niddiskutu miżuri hemmhekk kif il-pieni ta' min jinqabad isuq. Jekk hux qed juża mobile phone, jekk huwiex qed iċempel se jkunu qegħdin jiżdiedu. Għalhekk il-kwistjoni hija ir-responsabbiltà ta' kull wieħed u waħda minnha. Meta mistoqsi dwar il-karigi biex jimtlow ta' ombudsman u ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika, il-Prim Ministru qal li l-ġimgħa li għaddiet iltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni dwar dan għal ukoll hemm proposta sensibbli għal dawn iż-żewġ karigi. Li nista' ngħid żgur huwa f'dik il-proposta li tħaddetna madwar il-mejda huwa li l-Gvern b'ebda mod ma nsista li tgħaddi tiegħu bil-fors u nittama li dan il-messaġġ jiġi miftijem ukoll min-naħa tal-Oppożizzjoni li min-naħa tagħha żgur tirrispetta wkoll il-prinċipju demokratiku ta' għażla f'dan il-pajjiż li ma jistax ikun li tgħaddi kollox tal-Oppożizzjoni.